xbartna fl-imkien mulej, kelmtek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tiblek ħaj. Fejn hemm il-ħabba, fejn hemm il-ħabba, hemm tagħmar jintmulej, hemm intgħix fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett l-għodwa tajba lilkom il-koll. Illum eżis ħuti is-26 ta' Mejju il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' qaddis interessanti ħafna, San Filippu Neri. Ħanisimgħu ftit fuq il-ħajja tiegħu. San Filippu Neri twieled Firenze l-Italja fl-1515. Mar Ruma u ta' ruħu għal-ħidma fost iż-żgħażagħ. Tħeġġeġ għat-tieba nisranija u waqqaf għaqda għall-għajnuna tal-morda fqar. Ġie ordnat saċerdot fl-1551. Beda l-opra tal-oratorju għat-taħriġ fil-qari spiritwali, fil-kant u fl-emejjel ta' karità. Kien tassew kbir fl-imħabba għal proxmu fis-sempliċità evanġelika u fl-ispiritu ta' ferħ li bih kien jaqdi l-Alla. Miet fl-1595. Ħajja tassew interessanti jeżisħuti, forsi ta' min nerġgħu nibdew niskopru il-ħajjiet tal-qaddisejn tassew sbieħ. Għandna ħafna għajnuniet kotba l-internet li fihom insibu dettalji fuq il-ħajjiet tal-qaddisejn. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku llum infittxu ftejtek fuq il-ħajja tal-qaddis li tant għandu x'jallimna. Pereżempju l-iktar li tolqotni jiena ix-xewqa tiegħu u l-ħeġġa tiegħu biex jaqdi l-mulej bil-ferħ. Bil-ferħ kien qaddis mimli ferħ u entużjażmu. Hija għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija, ma ninsewx li ninsabu fl-aħħar jum tan-novena tal-Ispiritu Santu u x'hekk għadha fl-għaxija kollha jrejt tkun il-velja tal-fġili tal-Eid il-50. Nitħejjew għall-Ewkaristija billi fi skitta qalbna nitolbu maħfra lill-mulej. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tiba mal-midinbejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-irwieħ ta' ħutna Karmel, Lawla u George Aġus. Nitolbu. U Alla, intejjem u f'kull żmien tolli l-qaddejja fidili tiegħek fil-glorja tal-qaddisejn, fit-tieba tiegħek għatina li aħna nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih tkebset b'mod tal-għaġeb il-qalb ta' San Filippu Neri, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċesarija biex jagħtu l-merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kont Ġerusalemm, il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-Lut resquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien weġibthom
li r-Rumani mhumiex imdorrija jibagħtu għal mewt bniedem akkużat b'xi ħtija qabel ma jġibu lill-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużah biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Imbagħad ġew hawn miegħi u l-għada bla telf ta' żmien jien ħadd posti fit-tribunal u bad tinġib lil dan il-bniedem. Dawk li akkużah kienu hemm, iżda ma ġibu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, staqsejtu jekk irid imur Ġerusalemm u hemm isir il-ħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmun sakemm il-kawża tiegħu jaqtagħha l-Imperatur Awgustu. Jiena għalhekk ordnajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibagħtu għand Ċesari. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Daqskemm huma smawiet il fuq mill-art, hekk hi kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm hu imbiet il-vant mill-punent, hekk hu ibiet minna ħtijietna. Alleluja, alleluja, alleluja. Waqqaf il-mulej it-tron tiegħu fis-sema u saltnatu fuq kollox taħkem. Birku l-mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. L-Ispirtu Santu jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għattilkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxiepli tiegħu. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil Xmun Pietru: Xmun bin Ġwanni, tħobbni jient aktar minn dawn? Wieġbu: Iva mulej, int taf li nħobbok. Qallu: ira l-ħrief tiegħi. Staqsi ħadd-tieni darba: Xmun bin Ġwanni, tħobbni inti? Wieġbu: Iva mulej, int taf li nħobbok. Qallu: ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih: Xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassa fsa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba: tħobbni? U qallu: mulej, int taf kollox. Inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu: ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ int tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu: ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Bħala bnedmejn eżisħuti aħna nużaw moħħna tajjeb ħafna. Ħafna drabi li iżjed fejn jidħlu affarijiet materjali u xekk naħdmu biex nakkwistaw u sewwa nagħmlu mhux hekk. Nagħmlu ħilitna biex dak li l-mulej jipprovdilna u bil-ħila tagħna
U xek ngħixu ħajja kemm jista' jkun komda. Mhix xi ħaġa ħażina ta' din. Però tajjeb kieku eżis ħuti nużaw moħħna wkoll fejn jidħlu affarijiet spiritwali. U xek naraw qed nieħu dan l-ispunt mill-ewwel qari tal-lum, tlaqna anke mill-bieraħ. Mena Pawlu ġie arrestat, San Pawlu xek ġie arrestat mill-Lowt sewwa resquh quddiem ir-Rumani biex jiġi ġudikat. U kien jaf li l-Lowt mhux se jagħtuh ġudizzju ngħidulu fair aħna, ġust, u xek. U allura kif smajna fl-Evanġelju tal-lum, xejn ir-Rumani dawk l-ismijiet li smajna fil-bidu, Festu, eċċetera, dawk kollha kbarat Rumani. Kif nafu fi żmien Ġesu, fi żmien San Pawl, l-art imqazza kienet maħkuma mir-Rumani. U dan qed jiddiskutu l-kawża ta' Pawlu bejniethom. U joffrulu il-possibilità li jew jiġi ġudikat Ġerusalem, allura taħt l-influenza qawwija tal-Lowt, jew bħala ċittadin Ruman għax Pawlu għalkemm kien Ludi kien ċittadin Ruman, x'aktarx missieru kien għamel xi pjaċir lir-Rumani u rebaħ iċ-ċittadinanza Rumana li mbagħad werita Pawlu. U x'hekk kellu dritt li jappella quddiem Ċesari u mnalla għamel hekk. Għax tafu x'ġaru x'hekk fil-vjaġġ tiegħu imbagħad mill-art imqazza lejn Ruma, Alla ried, ħadd ma ried, ħadd ma ried l-ebda bniedem fid-dinja, fil-pjan tal-ebda bniedem fid-dinja ma kien li Pawlu jiġi Malta. Ma x'kien derru l-anġu qallu jeħtieġ iżda naħbtu ma' gżira, jeħtieġ mhux għall-bnedmin għal Alla eżis ħuti. Hekk ġara fil-vjaġġ, u allura ninnotaw kemm Pawlu moħħu kien jużah, moħħu kien jużah. U Ġesu jgħidilna dil ħaġa x'hekk kunu għaqlejn bħas-sriep imma safjejn bħal ħamiem. Moħħkom użawh jgħidilna Ġesu. Kunu fair, kunu użawh b'rispett u b'imħabba lejn kulħadd, hekk qed jgħidilna meta jgħidilna kunu safjin bħal ħamiem, imma moħħna rridu nużawh. Ħafna drabi Ġesu mbagħad jgħidilna wkoll u liet id-dinja ma' minnu tal-qata tagħhom u ma' ħafna iktar għaqlejn minnu liet id-dawl u din tinkwetana. Ġesu qed jgħidilna li kultant min jaħdem għall-affarijiet tad-dinja juża ħafna aħjar moħħu milli aħna kultant u x'hekk fejn jidħlu l-affarijiet talla. U allura nitolbuh il-mulej li t-talenti tagħna, il-moħħ tagħna nużawh anke biex inwasslu lil Ġesu, biex inwasslu l-Evanġelju b'imħabba u b'rispett u b'umiltà. Imma nużawhom it-talenti tagħna. U kien niġu għall-Evanġelju hekk sabiħ immens u x'hekk sal-bieraħ rajna minn kapitlu 17 konna qegħdin naqraw x'hekk l-Evanġelju skont San Ġwan, id-diskorsi li San Ġwan ipoġġilna qabel il-Passjoni, issa llum għada se naqraw l-aħħar parti tal-Evanġelju skont San Ġwan minna issa wara l-qawmien. U Ġesu jidher lill-apposti kienu xi 5 flimkien, hekk qegħdin jafu li Ġesu qam, per ma jofus jaqdu jagħmlu bihom infushom. Jafu li tradewh, ngħidu hekk u x'hekk kollha kemm huma l-aktar Pietru, u x'hekk fil-passjoni tiegħu, Pietru ċaħdu l-oħrajn ħarbu. Sa jiġri issa Ġesu qam, imma sa jiġri. U telqu marru jistagħdu lejn ix-xogħol li kellhom qabel u x'hekk. U kif nafu ma qabdu xejn, u Ġesu jidher fuq ix-xatt itfgħu x-xibka l-baħar jaqbdu 152 ħuta kbira. U x'hekk. U nafu Pietru jaqbes il-baħar biex imur jiltaqa' mal-mulej, isibu l-ħut qed jinxtewwa, jieklu u wara jiġri dan il-Vanġelu tant sabiħ, tant sabiħ. Inżommu f'moħħna li kemm Pietru, kemm l-apposti u anke Ġesu ovvjament, kellhom f'moħħhom x'ġara ftit tal-ġranet qabel ma nafux eżatt kemm, fil-Passjoni kif Pietru ċaħdu u beża minn seftura u x'hekk, u beża minn soldati u beża minn dawk li kienu qrib in-nar u ċaħat lil Ġesu. U nistgħu nimmaġinaw x'ħen Ġesu lil Pietru jgħidlu x'mun bin Ġwanni tħobbni jien aktar minn dawn. Pietru ħassafsa ta' qalb ta' x'induna x'ġej. U Pietru jwieġeb b'umiltà kbir iva mulej int taf li nħobbok. Ma jgħidux inti taf li nħobbok aktar minn dawn ta'. Jgħidu inti taf li nħobbok mulej, mhux hekk. U Ġesu ira il-ħrif tiegħi. U għat-tieni darba. X'mun bin Ġwanni tħobbni jint, issa Ġesu ma jgħidux tħobbni jint aktar minn dawn. U Pietru jgħidlu iva mulej jint taf li nħobbok, ira n-naċ tiegħi. U għat-tielet darba. X'mun bin Ġwanni tħobbni?
Pietru jħoss safsa ta' qalbilu. U xek, mulej, inti taf kollox, inti taf li nħobbok, u Pietru vera kien iħobbu lil Ġesu ta'. Pietru jaffaxxinani jien, dal-bniedem sinċier, dal-bniedem li jħobbu b'imħabba tal-ġen lil Ġesu, dal-bniedem dajjef bħalna. Jittarraf u jiġġarraf, imma lil Ġesu jibqa' jħobbu ta' b'imħabba kbira. U Ġesu din il-biċċa ma għamiliex biex iweġġalu qalbu ta'. Imma biex jagħtih il-possibilità anke quddiem l-apostoli l-oħrajn biex kif ċaħdu għal 3 darbiet, għal 3 darbiet jerġa' jistqar l-imħabba tiegħu lejn Ġesu. U Ġesu jerġa' jistqar jgħidu mhux issa żbaljajt inqattaw il-karti ta' dak li kien qallu qabel, nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewiet u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewiet u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewiet. Pietru min jaf kemm qal issa naħseb wara li affiċċta b'mod daqshekk goff, naħseb Ġesu jqatta' l-karti kollha tiegħi issa u x'hekk jiġifieri minn dak li qal li m'hemm xejn Ġesu qed jgħidlu leha. Ira l-ħrif tiegħi, ira n-naċ tiegħi, ira n-naċ tiegħi. U fl-aħħar jerġa' jgħidlu isimgħu is-sejħa li kien qallu fil-bidu, ejja warajja. Kemm hu sabiħ l-Evanġelju Eżis Ħuti, jaffaxxinak ta'. U Ġesu jagħmel l-istess magħna ta'. Ġesu taf xi rid is-sinċerità ta' qalbna bħal Pietru. Hekk Pietru għandu tal-għaġeb x'għallimna, ħafna. Jiena ngħidilkom li wieħed mill-personaġġi li iktar jogħġbuni personalment. Għax bniedem sinċier, bniedem umli, bniedem li Ġesu jaf daħlu ħafna, bniedem mhux super fax jaf li żbalja bħalma nisbaljaw aħna, bniedem li jħobb il-Ġesu sal-aħħar sat-tixrid ta' demmu kif smajnu x'hekk. Ġesu jgħidlu meta kont għadek żagħżugħ, kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. U meta tixjieħ ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tridx. Imbagħad Ġwanni li dal-Vanġelu kitbu u x'hekk wara li Pietru kien diġà rċieva l-martirju jgħidilna ċaru tont. Dan qalu biex ifisser bliema mewt kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. U x'ħanġew biex isalbuh lil Pietru ġewwa Ruma, kienu sa jsalbuh bħal Ġesu qallu ma jixraqlejx immut bħal li mgħallem tiegħi u salbuh rasu l-isfel, mhix ċajta. Salbuh rasu l-isfel, jiġifieri vera l-imħabba ta' Ġesu stqarra sat-tixrid tal-aħħar qatra ta' demmu. Ejju għalhekk nitolbu Eżis Ħut illum ta' biex jagħtina ftejtek mill-ispirtu ta' Pietru. Dan l-ispirtu ta' bniedem sinċier, ta' bniedem li jiżbalja bħalna, ta' bniedem li jitlob maħfra b'sinċerità lil Ġesu, ta' bniedem li xemma jaqtalu qalbu ta' mill-imħabba ta' Ġesu, anke d-dnub tiegħu u x'hekk. Anke quddiem id-dnub tiegħu ma jaqtax qalbu. Ma jibqa' miex wara Ġesu jibqa' jħobbu u lil Ġesu jagħtih kollox, kollox Eżis Ħuti. Nitolbuh bil-qalb il-Ġesu ma Pietru lum ngħidulu iva mulej, inti taf kollox, minkejja dnubieti, minkejja djufijieti, inti taf li nħobbok. Kieġobkom bil-wieqfa. Nitolbu l-Alla llum il-grazzja li nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih kien imħeġġeġ San Filippu Neri, ħalli nkunu ta' eżempju għall-oħrajn fl-imħabba l-proxmu u fil-qadi ta' Alla. Żejjen mulej il-ministri tiegħek f'dik l-imħabba, b'dik l-imħabba għall-proxmu u b'dik is-sempliċità ta' ħajja evanġelika u b'dak l-ispirtu ta' ferħ fil-qadi ta' Alla li bih żejjent lil San Filippu Neri nitolbu. Kebbes fi qlubna l-insara kollha in-nar tal-ispirtu qaddis tiegħek biex jaqduk bil-ferħ f'ħuthom fil-bżonn nitolbu. Għamel jiżżgħażagħ tal-lum fil-problemi kollha ta' ħajjithom isibu min jieqaf magħhom u jorihom it-triq tal-verità kif sabu ħabib kbir tagħhom f'San Filippu Neri, iż-żgħażagħ ta' Ruma ta' żmienu nitolbu. Kun twajjeb ma' ħutna l-mejtejn li għalihom noffru das-sagrifiċċju tal-quddiesa u ma' dawk kollha li ttamaw fejk tul ħajjithom fuq l-art u daħħalhom fis-saltna tiegħek ta' dejjem nitolbu. Għatina li nħobbu l-proxmu tagħna bħalna nfusna u naqduh bil-ferħ tul ħajjitna kollha nitolbu. Insellmu lil ħutna li jsegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra, niftakru fl-emigranti, ħafna emigranti li ma' qudiem magħna bħalissa, niftakru mod partikolari iżda fil-morda, fl-anzjani, fil-persuni bi bżonnijiet speċjali, f'dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli biex dan jagħmluh bl-imħabba hekk fuq l-eżempju anke tal-qaddejs tal-lum San Filippu Neri,
Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk kollha eżis ħuti din nagħmilha b'insistenza u nitlobkom titolbu għal dawk li f'dawn il-momenti jkunu għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja, mument ta' dlam, kollha ngħaddu minnu u nafu kemm ix-xitan jittentana f'mumenti ta' dlam. Jittentana l-aħna waħedna, jittentana l-ħadd ma jħobbna, jittentana l-alla telaqna, jittentana b'ħafna modi oħra. Nitolbu għalikom eżis ħutna li għaddejjin mument ta' dlam biex ma taqtewx qalbkom, Alla magħkom, Alla jħobbkom. Aħna nitolbu għalikom fittxu l-għajnuna u jew nkunu aħna li qatt ma ngħaddu minn fejn xi ħadd bħarsa indifferenti, b'qalb magħluqa, jew maġlin iżejjed, mhux hekk. Imma dejjem ikunu kapaċi nħarsu f'għajnejn dik il-persuna b'imħabba. U jekk ikunu nistgħu anke b'kelma ta' kuraġġ, b'kelma ta' għajnuna. Fiskiet nofru t-talba tagħna lil Mulej. Mulej Alla li tista' kollox, kebbes fi qlubna xrara minn nar tal-Ispirtu Santu kif kebbist b'mod tal-għaġeb qalb San Filippu Neri biex bil-ferħ kollu ta' qalbna nagħmlu dejjem dak li trid minna bi Kristu Siedna. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-mawwin bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-medmin. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u noffrulek Mulej is-sagrifiċċju ta' tifħejr, nitolbu biex fuq l-eżempju ta' San Filippu Neri nagħtu ruħna dejjem u bil-ferħ għal glorja ta' ismek u għas-servizz tal-proxmu bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom, nerfew qlubna l fuq, niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Filippu Neri, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li juxandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, f'dan iż-żmien il-għid mimli ferħ, intennulek l-innu ta' tifħejr u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwient Mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati bħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr
tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Karmel, Lawla u George Aġus. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Filippu Neri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrih, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li se nitqarrbu. Ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarrina bil-ġisem u d-demm tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu, li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej, ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Bil-ferħ inkantaw, għan
jinkantaw. Għalija taraddi l-ħajr nannu lil-mulħejn. Jifirħu l-muntani, jifirħu s-siġar kollha. Jifirħu l-art u s-sema bil-kobor tal-mulħejn. Lilla bil-ferħ jinkantaw. Għalija taraddi l-ħajr nannu lil-mulħejn. Jisebbu lill-ismu la safar tal-erin. Lill-ismu jisebbu l-kwikem u l-fjuri tal-widin. Lilla bil-ferħ jinkantaw. Għalija taraddi l-ħajr nannu lil-mulħejn. Ħanannu fuq l-arba jiseb tal-qawwa tiegħu. Ħanfaħru l-kobor tal-la mal-kanta lil-liħit. Lilla bil-ferħ jinkantaw. Għalija taraddi l-ħajr nannu lil-mulħejn. Eżis ħuti f'dan l-aħħar jum tan-novena tal-Ispiritu Santu jekk nistedinkom hekk użaw ħafna l-ġakulatorja ejja Spiritu għaddej, sejja fija. Spiritu għaddej sejduha ta' sikwejt hekk biex l-Ispiritu Santu ta' bilħaq jammar fina, ngħidulu aħdem fina. Aħna ma rridux nagħmlulek reżistenza u Spiritu ta' Alla. Nqumu bil-bieqfa kieġobkom u ngħidu bil-qalb, Spiritu Santu Alla, dawwa l-issensi, kebbes il-qalb tal-iskulari ta' Ġesu Kristu. Amen. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema, nitolbuk biex bħal San Filippu Neri dejjem nixtiequ dan l-ikel li bih ngħixu tas-sew bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Infakkarkom qabel il-barka skużawni li għada fil-għaxija jkun hawn il-velja tal-Ispiritu Santu fuq it-suntier tal-Knisja. Inħeġġukom għamlu ħilitkom ħatiġu jkun mument żgur sabiħ ħafna u xek tibda fit-8:30 flimkien mal-isqof tagħna Anton fil-qudisa tas-6:30 ma jkunx hawn fis-santwarju. Ta' allura nagħmlu ħilitna ħaniġu għall-velja. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Regina Celi, letare, Alleluia, quia quem meruisti portare, Alleluia, resurrexit, sicut dixit, Alleluia, ora pro nobis Deum, Alleluia. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol.